Għal kbir. Kien b'dan il-kliem li Owen Bonnici ddeskriva d-deċiżjoni tal-Prim Ministru Robert Abela li joħloq Ministeru kompletament ġdid għalih, ftit aktar minn 10 xhur biss wara li kien taħ il-portafol tal-Edukazzjoni. Net News ġab lill-Ministru Owen Bonnici bejn ħaltejn xi jwieġeb meta mistoqsi x'inhu xogħlu fl-istrateġija ta' wara l-COVID-19. L-istrateġija wara l-COVID, x'inhu xogħlok? Fejn jidħol il-COVID-19 kif il-poplu kollu jaf din hija pandemija li bidlet il-mod ta' kif ngħixu ħajjitna, bidlet il-mod ta' kif nagħmlu l-affarijiet. Tliet ġimgħat wara li ngħata din ir-responsabilità tal-pandemija, Bonnici ma kienx f'pożizzjoni jwieġeb x'inhu xogħlu meta mistoqsi għalfejn dan ix-xogħol ma sarx f'koordinazzjoni bejn il-Ministeru tal-Finanzi flimkien mal-Ministeru tal-Ekonomija. U minflok qal li għadu rrid jagħti aktar dettalji dwar se jkollu f'xogħlu eżatt. Jiena għalija dan huwa xogħol ta' responsabilità enormi li fil-jiem li ġej se nkun qed nagħti iktar dettalji dwaru illi se jagħmel id-differenza fil-ħajja tal-familji u negozji Maltin u Mewġin. Jidher li Robert Abela ma tax raġuni lil Owen Bonnici għalfejn neħħih minn Ministru tal-Edukazzjoni, hekk kif l-unika raġuni li ta' lil dan l-istazzjon kienet li hija prerogattiva tal-Prim Ministru. Għalfejn il-Prim Ministru neħħih minn Ministru tal-Edukazzjoni wara biss 19 xhur? L-ewwel nett irridu ngħidu illi jiena ġejt maħtur Ministru għar-Riċerka u l-Innovazzjoni fost affarijiet oħrajn. Dwar edukazzjoni. L-edukazzjoni hija kruċjali għall futur ta' dan il-pajjiż jiena għalija huwa settur importanti ħafna u wkoll ċentrali fil-ħidma ta' dan il-Gvern. Naturalment il-Prim Ministru għandu il-prerogattiva tal-għażliet ministerjali li jagħmel jiena min-naħa tiegħi nassigura lil kulħadd li ħankun qed nagħti l-massimu tiegħi. Iżda tweġiba l-mistoqsija preċiża dwar x'wassal lil Robert Abela jbiddel femtu 10 xhur biss wara li ħatru f'Ministeru daqshekk importanti, Owen Bonnici baqa' ma tanix. Wayne Bonello, Net News.